Fil-gżira tat-tliet għoljiet ġie ffirmat ftehim li se jwassal għall-bini ta' 5 appartamenti ġodda f'dar Emmaus. Dawn se jagħtu kemm lil nies bla saqaf fuq rashom li jistgħu jgħixu fihom għal perjodu ta' 9 xhur li matulu jsegwu programm ta' riabilitazzjoni li jara li jkunu indipendenti biżżejjed biex jerġgħu joħorġu fis-soċjetà. Il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti innota kif dawn l-appartamenti se jkunu mibnija b'tali mod li jirrispettaw il-miżuri tas-saħħa pubblika. Sa jkunu kull flet 3 kmamar indipendenti fej wieħed jekk ikun homeless u ġej mit-triq letteralment tista' ddaħlu mal-ewwel u jkun f'iżolament. Il-Monsinjur Għawdex spjega kif minħabba li f'ċertu żmien tas-sena id-dar tkun mimlija inħass il-bżonn li jikber l-ispazju permezz ta' dawn il-5 appartamenti biex is-servizzi ta' emerġenza u dawk residenzjali ikunu jistgħu jibqgħu jingħataw. Mhux biss intuhom il-ken u d-dekor li jistħu ilhom, imma nassistuhom biex ikunu jistgħu iqumu fuq saqajhom. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal li dan il-Gvern mhux se jixxaħħaħ ma' dawk li verament għandhom bżonn u se jibqa' jkun ta' spalla għal min jeħtieġ l-għajnuna fl-immedjat. Bi pjaċir li wieħed jara li mhux biss żdiedu s-servizzi u nfirxu s-servizzi f'Malta, imma wkoll hawnhekk inkomplu nfirxu s-servizzi nagħtu servizzi aħjar lin-nies hemm barra anke f'Għawdex. Kull ċittadin għandu dritt li jgawdi ġustizzja soċjali f'soċjetà fejn jħossu inkluż. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li b'dan il-ftehim il-Gvern qed ikompli jwettaq id-differenza soċjali anki f'Għawdex. Se nkunu qegħdin nikkontribwixxu issa wkoll fil-finishings ta' dawn l-istess appartamenti sabiex fl-aħħar mill-aħħar naraw li dawn issa jibdew jiġu utilizzati u nkunu aktar ta' sosten għall soċjetà kollha kemm hi mod partikolari dik ġewwa Għawdex.